F'diskors li għamel fil-Parlament id-deputatu kellem ewlieni nazzjonalista għax-xogħol u l-ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda Ivan J. Bartolo żgarra meta rrefera għal att ta' persuni li llum il-ġurnata huma f'impjieg u prova jqarraq biex jagħti stampa li mhix minnha. U qabbel ir-rata ta' dawk li jaħdmu ma' dawk li għal xi raġuni jew oħra mhumiex f'impjieg f'pajjiżna. Skontu din kważi ndaqs, jiġifieri li għal kull persuna f'impjieg hemm oħra li mhijiex. Nafu li f'dan il-pajjiż bħalissa ir-rata ta' bejn dawk li jaħdmu u dawk li ma jaħdmux hija kważi 1-to-1. Jekk taħdem il-mathematics biex inkun ċaru ħadd ma jirridikulani, hija 51% ma' 49%. 51% tal-poplu qed jaħdem u 49% tal-poplu ma jaħdimx. Bil-maqlub jidher li l-matematika mhijiex il-forti tiegħu. Fil-fatt Bartolo kien żbaljat kompletament tant li fil-verità l-ammont ta' persuni li jaħdmu mill-popolazzjoni u ta' 55% filwaqt li dawk li ma jaħdmux jammontaw għal 45%. Apparti l-fatt li dan il-kejlu għal kollox barra minn loku għax in-numri ta' dawk li jaħdmu qed jitqabbel ma' dawk li ma jaħdmux fosthom pensjonanti, anzjani, inkluż dawk li jgħixu fid-djar u sptarijiet, persuni b'diżabilità, morda u tfal taħt is-16-il sena. Analiżi ta' ċifri fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista sal-2013 u qed isib li dakinhar ir-rati kienu kompletament bil-maqlub. Fil-fatt taħt it-tmexxija ta' Gonzi Pien, l-ammont ta' persuni f'impjeg kienu jlaħqu għal 41% tal-popolazzjoni, filwaqt li 59% ma kienu fl-ebda impjeg. Dakinhar ukoll kien hawn ferm inqas pensjonanti, anzjani u tfal fost oħrajn. Kellha tkun il-ħidma li saret fl-aħħar 11-il sena minn gvernijiet laburisti li ħolqu l-opportunitajiet biex ir-rata ta' riżorsa ewlenija li għandu pajjiżna tisaħħaħ bil-kbir fis-suq tax-xogħol, dan partikolarment bl-inċentivi bħal childcare b'xejn biex aktar nisa li żjed jingħataw iċ-ċans li jirritornaw fid-dinja tax-xogħol u anke benefiċċji bħal in-work benefit u t-tapering li qalgħu lil-eluf minn fuq id-dipendenza tal-għajnuna soċjali mill-Istat u kisbu id-dinjità f'ħajjithom. Dan flimkien ma' mijiet ta' miżuri oħrajn stimulaw l-ekonomija, ħolqu li fir-rekord ta' impjiegi u naqsu l-qatt u ġabu id-dipendenza soċjali fl-inqas livelli qatt irreġistrati.